It-tlet konferenzi organizzati mill-Kunsill Nazzjonali għal-ħiliet intemmu b'diskors tal-President Miriam Spiteri Dabono li qalet li fis-sentejn li ilu mwaqqaf il-Kunsill diġà wera li għandu jdeh fuq il-pols tal-bżonnijiet tal-pajjiż u mhux tal-preżent biss imma wkoll tal-ġejjieni. Miriam Spiteri Dabono enfasizzat il-bżonn li x-xjenza tal-ħsieb tkun malma l-itfal minn ta' bikrija ħafna fejn semmiet il-ħsieb tal-ħiliet u l-kpiepel tal-ħsieb li ħareġ bihom il-professur Edward Dabono. Min ċokon, mill-iskejjer, importanti ħafna illi nalmuhom jaħsbu tfal. U jekk inti tgħallem xjenza tal-ħsieb, minn hemmhekk toħroġ il-kreattività li inti l-problemi tkun kapaċi issib soluzzjonijiet għalihom. Toħroġ ir-reżiljenza li mhijiex fiżika biss, imma wkoll reżiljenza mentali fejn inti tibda tarrex daw il-bidliet li qed iseħħu madwarek, kif sa tipprevedi xi problemi tista' tiffaċċja għada u pitada. Komplittajt li importanti wkoll li ħaddiema u wkoll pensjonanti li forsi anke jagħmlu xi xogħol volontarju jifhmu li l-proċess tat-tagħlim jibqa' għaddej matul il-ħajja kollha. Miriam Spiteri Dabono tkellmet ukoll fuq il-lat ekonomiku tal-pajjiż u enfasizzat il-bżonn li jkollna l-aqwa ħaddiema u mħarġa daqs l-aqwa li jista' jkun hawn. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali għal-ħiliet Jeffrey Pulicino Orlando qal li din il-konferenza kienet ta' suċċess għax iż-żgħażagħ tkellmu fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom għad-dinja tax-xogħol. Għalli importanti li nistaqsu għaliex iż-żgħażagħ joqogħdu lura milli jipparteċipaw u argumenta li tantem ġibda lejn il-midja soċjali llum li diffiċli li żgħażagħ ħallu ċertu esperjenzi jkabruhom. Il-Kunsill Nazzjonali għal-ħiliet organizza dawn it-tlet konferenzi biex is-sena d-dieħla jkun jista' jfassal l-istrateġija nazzjonali. Il-Kunsill qed jaħdem fuq din l-istrateġija ma' esperti tekniċi mill-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku l-OECD bl-appoġġ finanzjarju tal-Kummissjoni Ewropea.